Is-Sindku Laburista tal-Gżira Konrad Borġman tenna li pajjiżna jeħtieġ soluzzjoni reali għal kriżi tal-iskart. Dan qalu b'reazzjoni għall-istorja pubblikata minn One News kontra s-Sindku ta' Taslima fejn il-medja ta' Roberta Bela prova tiddawwar din it-tema importanti f'ballun politiku. Iżda minflok żifen mad-diska ta' One News, Borġman ħareġ jiddefendi lis-Sindku ta' Taslima u qal illi John Pillow huwa raġel li dejjem ħadem fl-interess tal-lokal tiegħu. Fil-fatt Borġman jiddeskrivi lil Pillow bħala Sindku li dejjem prova jagħti daqqatit lill-lokalità tiegħu b'mod ġenwin dan fil-waqt li insista li ixu importanti bħal din m'għandix tiġi ippolitiċizzata. Is-Sindku Laburista tal-Gżira stqarri li kulħadd għandu jnieħ f'wiċċu u meta wieħed ikun miexi fi triq jara l-bankin u postijiet oħra mimlijin boros ta' żibel f'kull ħin u f'kull mument. Konrad Borġman qal li s-soluzzjonijiet iridu jinstabu llum qabel għada u sostna li fl-imminenti jeħtieġ li ż-żibel jibda jinġabar darbtejn kuljum f'postijiet bħal Gżira, Taslima, San Ġiljan, Paċifil, il-Qawra, Buġibba u Marsa Skala. Qal ukoll li quddiem din il-kriżi rridu naqbdu il-barri minn qrunu mingħajr telf ta' żmien sabiex ikollna pajjiż nadif għaliex fi kliemu stess iż-żibel iġib miegħu ambjent maħmuġ, mart, ġrieden u periklu għal kulħadd. Il-Partit Nazzjonalista diġà ħareġ b'diversi proposti sabiex tiżdied il-frekwenza tal-ġbir tal-iskart dan fil-waqt li tinħoloq sistema ta' koordinazzjoni bejn il-kunsilli u l-amministraturi tal-blokok ta' appartamenti. Il-Partit Nazzjonalista jrid ukoll li jiġu identifikati hotspots fejn isiru reati ambjentali u jiżdied l-infurzar u l-kunsilli lokali jerġgħu jingħataw ir-responsabilità tal-ġbir tal-iskart u jingħataw ir-riżorsi inkluż dawk finanzjarji sabiex itejbu u jinfurzaw is-sistema.